Fl-ewwel seduta parlamentari wara l-vaganzi tas-sajf il-Partit Nazzjonalista baqa' bl-istess stil u attitudni. Ried li ħarbat l-aġenda parlamentari li fuqha kien hemm diskussjoni dwar emendi fil-liġi li ressaq il-Gvern favur tisħiħ fis-sigurtà fit-toroq. Il-kap tal-Oppożizzjoni Alex Borg xalab għal diskussjoni fuq rapport tal-Awditur Ġenerali li kien ilu pubblikat ftit tal-minuti biss u qal li din materja t'urġenza. Minkelli l-Speaker ċaħat it-talba tal-Oppożizzjoni għax il-materja ma kienx tikkwalifika l-urġenza, il-Gvern ma kellux diffikultà jiddiskuti dan ir-rapport u hemm evidentament il-kamp tal-PN der li nqabad fuq siq waħda. Se jitkellem naħa tal-Oppożizzjoni? No. Jiftaħu jgħalaq l-Oppożizzjoni. Novi Darin Karabot. Novi kap tal-Oppożizzjoni. Sur Speaker, tal-ħin tiegħek. Ovvjament qudiemna għandna rapport serju fuq oti ta' art pubblika. Il-kap tal-Oppożizzjoni talab għal dibattitu urġenti iżda mbagħad dan biss 2 minuti jitkellem. Dan biex tħallew jitkellmu d-deputati mill-fazzjoni estremista tal-Blue Heroes, Beppe Fenekadami u Claudette Buttigieg li nfexxew f'tajjir isteriku u għajjat kontra l-Gvern. Intom li baxxejtu raskom għad-dittatura ta' Joseph Muscat. Dan il-ħmieġ kollu li ilu magħkom mill-bidunet. Fi 2 minuti li tkellem Borg talab għal inkjesta pubblika fuq ir-rapport tal-Awditur Ġenerali għal nuqqasijiet fl-2019 fuq tibdil ta' restrizzjonijiet marbutin mal-art tal-Fortina. Iżda fil-fatt dan ir-rapport issa jgħaddi għal skrutinju u diskussjoni tal-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi f'seduti pubbliċi, immexxija miċ-chairperson tal-Kumitat li hu rappreżentant tal-Oppożizzjoni, jiġifieri Darin Karabot. Sa dan it-tant l-aġir li l-Oppożizzjoni baqgħet ma nbidlitx irrimarkah propju wkoll il-Prim Ministru. Rikeb preċiżament fuq il-karru tar-Repubblika l-Fondazzjoni Falcone li huma naturalment ħaġa waħda flimkien rikeb u medezima ruħu ma' Robert Aquilina u tara kif baqgħu jaħdmu bl-istess stil identiku tal-li kienu qed jagħmlu ftit tal-ġimgħat ilu. L-ewwel toħroġ dil-fondazzjoni jew l-NGO illi jgħidu illi se jagħmlu azzjoni mal-Kummissarju tal-Pulizija u mbagħad iqum il-kap tal-Oppożizzjoni li litteralment bħal pappagal jgħid dak li jkunu għamlu huma, jagħmel dak li jkunu għalu huma tiegħu u m'għandux għażla litteralment għaliex huwa totalment kontrollat u maqbut minnhom u allura kif verament dak li ġara fl-Oppożizzjoni ġimgħa ilu l-elezzjoni ta' kap ġdid juri li l-libsa nbidlet imma l-attitudnijiet u l-kapijiet vera tal-Partit Nazzjonalista għadhom dak li kienu xhur ilu.